jumejn wara l-ikbar festa tal-Knisja Kattolika. Minkejja dan, din is-sena b'differenza il-knejjes tajru il-bnadar tagħhom mezzasta. Magħhom inaqdu binjiet u entitajiet tal-gvern, għaqdiet u soċjetajiet mużikali u bnadar oħra fl-irħula u bliet ta' madwar pajjiżna. Dan kollu b'sens ta' luttu, qima u rispett lejn Papa Franġisku. Ftit sigħat wara li tħabbret il-mewt ta' Papa Franġisku, One News irħila sal-monti ta' Bormla u l-Birgu jistaqsi ir-reazzjoni tan-nies. Sejħulu Qaddis, raġel li jagħmel tanġid ma' kulħadd. Kif tiddiskrivih il-Papa inti? Jien, raġel sew, raġel ta' qalb tajba, raġel immens rejlek. Kebbu raġel vera tajjeb. Raġel Qaddis. Rija Qaddis dak. Qaddis? Sek, Qaddis. Għaliex Qaddis? Għax l-ewwel nies l-iktar wieħed illi malli tela xej jitlaq lemmu law. Tajjeb ħafna u l-aħjar wieħed li kellna naħseb jien. Il-Papa raġel Qaddis. Raġel Qaddis, ħallu ħaraj naħsebuhom xejn. Jien ma nafx inna naħseb għalija raġel ma nafx Qaddis. Qaddis. Infaħħar ukoll għall-umiltà tiegħu, Papa li ħadem għal kompassjoni, il-paċi u l-għaqda. Naħseb jena ma nafx kustjoni razija, naħseb għat mill-aħjar li kellna jena. Għalija personali, għax kien dħuli ma' n-nies għamel ħafna karità ma' daw l-emigranti u bellezza. Istitlut għat għal-familja, ħafna dispeċjali. Raġel twajjeb hu. Papa naħseb mawx aħjar, kien raġel eżemplari. Kienu umli, jħobb jgħin il-fqar. Għax daħħal ħafna liġijiet u kien jaqbes għal-fqar u jaqbes għal kollox kien. Kellu qalbu tajba u dejjem kien iħobb iż-żgħir u dejjem irid il-paċi. In-nies fakru wkoll l-aħħar dera pubblika ta' Papa Franġisku, Fjum Light. U għetlu raġeli ħasret l-għara miet il-Papa, xil-ħat rajtu, ħat il-barka minn għandu. Biraħ jħasret taqsef laħ jitkellem, baqs felaħ jitkellem il-ħat tadak. Ħatta bi kbira, Iva, ma kien miskin kien batut. Kont nitlob li l-mulej jiftakar fih għax kien batut. Bosta semmew meta Papa Franġisku ġie fostna. Kont mort tal-Aħmed ġi Malta? Qed tiċċajta ħejja, xi darba efemni di okkażjoni ta' darba tkun xi ġifieri sa terġa' tkun darba oħra. U fejn kont mort taraħ? Għawel Birgu, x-xattu. Ejja, rajtu. Mellija, kien n-niese. Mela, lew ġrejna, skom ġrejna, mela miegħu, mela morna. Il-Birgu. Fuq il-fossos konna morna, ġrejna ħafna. Konna l-belt dakinhar. Morna posta. Iva, mort il-Furjana. Rajtu, bużgolli rajtu. U fejn kont mort taraħ? Ġal-Knisja bort. Hemm min iddispjaċih li ma rax lill-Papa Franġisku meta żar Malta. Ma morċ għax kont ma leflax. Jiddispjaċik? Ħafna, raġel fuq l-irġiel għalija kien dak. Le, ma rajtux, ma rajtux. Jiddispjaċik? Ma jiddispjaċini li ma morċu. Il-Maltin qalu tagħhom ukoll dwar is-suċċessur ta' Papa Franġisku. Jagħmel bħalu, jiġi Malta u jibdu jħobbu ħin-nies ukoll. Jalla konna wieħed issa imqarrix fuq. Aħna jridu l-Papa tawdex dak, jridu Papa. Malti, ħajkun Malti.